jidħlu fis-seħħ sensiela ta' miżuri biex isostnu aħjar persuni b'diżabilità. Waqt żjara fiċ-ċentru tal-Aġenzija Support fi Fleur-Deli, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li 10 minn 12 miżura li daħlu fis-seħħ minn dan ix-xahar diġà ġew implementati. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Anthony Gatt qal li s-servizz pubbliku se jkun qed jaħdem fil-qrib mal-Gvern biex tingħata importanza lill-inklużjoni u s-servizzi li jingħataw lil persuni b'diżabilità. Ndaħlu fis-seħħ miżuri bħal żidiet fit-tax credits għal ġenituri li jieħdu ħsieb tfal b'diżabilità, se nkunu qegħdin inżidu wkoll issa nwessaw għal persuni illi ma jħallsux taxxa f'pajjiżna se jkunu eligibbli wkoll għal dawn it-tax credits. Hemm inizjattivi oħrajn bħal fosthom l-allowances għal carers li se jkunu qegħdin jiżdiedu matul din is-sena, kif ukoll għandna proġetti interessanti ħafna kemm għal persuni b'diżabilità matul il-lejl kif ukoll għall anzjani tagħna illi għandhom diżabilità. Il-Ministru Giulia Farrugia qalet li dawn il-miżuri jinkludu r-rifużjoni tat-taxxa illi telet minn 500 euro għal 750 euro għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità fuq spejjeż ta' terapiji speċjalizzati kif ukoll l-introduzzjoni ta' skema ġdida għal dawk li ma jħallsux taxxa. Qalet li bħala parti minn dan l-impenn l-allowance li tingħata lil familji bit-tfal li jbatu minn diżabilità fiżika jew mentali se tiżdied b'5 euro oħra fil-ġimgħa għal 35 euro fil-ġimgħa, filwaqt li se jkun hemm ukoll żieda fil-Carers Grant li hija ekwivalenti għal nofs il-paga minima nazzjonali netta. Il-Ministru Farrugia qalet li dawn il-miżuri jirriflettu l-impenn tal-Gvern li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom billi jipprovdi appoġġ aktar sostanzjali u servizzi iktar effettivi li jilqgħu għall-isfidi ta' kuljum.